Aħna lil bniedem ma rridux nikkastigawh, iżda rridu nippremjawh. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kien qed jiġi intervistat mill-Professur Raymond John taħt it-tinda fil-Pjazza ta' Sant'Alina f'Birkirkara. Il-Prim Ministru qal dan meta kien mistoqsi dwar l-istat tat-toroq u l-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna, u hawnhekk Dr. Muscat qal li irrilevanti li tmur twaħħal billboards bil-kliem pajjiż f'gatt meta l-pjan tiegħek ikun li tikkastiga n-nies. Hawnhekk huwa attenna l-impenn tal-Gvern li fil-futur irid jagħmel it-trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Dr. Muscat tkellem ukoll dwar it-teknoloġija u l-avvanzi kollha li qed isiru f'dan il-qasam. Hawnhekk huwa qal li bħala pajjiż ma nistgħux inwaqfu dan l-iżvilupp iżda rridu inħadnuh u nibnu aktar setturi miegħu. Aħna ma naħsibx li għandna nkunu dawk it-tip ta' nies li meta naraw it-teknoloġija nippruvaw inwaqfuha jew inkissruha. Irridu nkunu dawk in-nies li ngħidu ħaġa hija t-teknoloġija mela issa ħajkonna bżonn ta' snajja ġodda. Hawnhekk huwa qal ukoll li sabiex il-lingwa Maltija tibqa' xi ħaġa sostenibbli anke fuq pjattaformi online, spjega li bħalissa qed issir ħidma mill-Gvern sabiex jiġi żviluppat spell checker bil-Malti. Li inti tgħid isma' jekk fl-Ingliż inti ktibt kelma ħażin, il-kompjuter ħajgħamillek tikek żgħar taħta taf li hemm xi ħaġa ħażina, allura tmur fuqha u tirranġa. Jekk tikteb bil-Malti mhux ħajġiblek tikek għax ma jafux il-Malti għadu sal-lum il-computer. U allura ħankunu qed ninvestu mhux ftit flus, ħafna flus, tiskanta kemm jiswa flus, biex ikonna spell checker bil-Malti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-proġett li tħabbar fl-aħħar jiem dwar il-Park Nazzjonali ġdid f'Taqali. Huwa qal li kemm ilu f'din il-kariga qatt ma kellu rispons pożittiv daqs dan. U fejn ġibna flus, ġibna xogħol, dejjem kien hemm reazzjoni tajba. Qatt ma rajt ir-reazzjoni li rajt imma għal din it-tħabbira fejn nies ġenwinament jaraw illi dan huwa dak li għandu bżonn dan il-pajjiż u bla dubju jiena li ħatta bħala lezzjoni kbira ta' kif iridu nkomplu naħdmu biex inkabbru l-ekonomija, kif iridu nkomplu naħdmu biex inkattru l-ġid, imma mbagħad il-priorità tibqa' l-kwalità tal-ħajja. Dwar l-Arkivji Nazzjonali l-ġdid, il-Prim Ministru qal li l-Gvern xtaq li dan jinbena biswit il-park ġdid f'Taqali. Dan sabiex it-tfal u l-familji ikunu jistgħu imorru jgawdu l-wirt li għandu pajjiżna. Dr. Muscat tkellem ukoll dwar l-ugwaljanza. Hawnhekk huwa qal kif ġie ppubblikat rapport li qal li Malta hija l-iktar pajjiż ugwali fl-Unjoni Ewropea. Qal li dan ma ġiex waħdu. Fakkar kif 6 snin ilu Malta kienet fit-18 post. Iżda llum wara diversi leġiżlazzjonijiet u bidla fil-mentalità, pajjiżna jinsab fl-ewwel post. Fl-ewwel post 20 punt fuq il-pajjiż li hemm fit-tieni post. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.